Fis-sena 1565 is-Sultan tat-Torok Ottomani, Sulejman, bat flotta torka ta' madwar 138 xini biex tattakka lill-Kavallieri ta' San Ġwan li kienu għamlu il-bażi tagħhom fil-Gżejjer Maltin 35 sena qabel, jiġifieri fl-1530. Ix-xwieni kienu taħt il-kmand ta' Pjali Paxa, filwaqt li madwar 40,000 soldat kienu mmexxija minn Mustafa Paxa. F'din ix-xandira se naraw għaliex it-Torok attakkaw l-Gżejjer Maltin fis-sena 1565. L-Ordni ta' San Ġwan minn dejjem kien l-għadu l-kbir tat-Torok. Sikwit ix-xwieni tal-Kavallieri kienu jitilqu minn Malta u meta jiltaqgħu ma' xwieni Torok jattakkawhom u jisirqulhom kull ma jkollhom fuqhom. Saħansitra il-Galjun Irjali magħruf bħala il-Gran Sultana ma ħelisix mill-Kavallieri u mill-Kursara Maltin. Dan il-Galjun inqabad mill-Kavallieri fl-ibħra qrib iċ-Ċefalonja li tiġi qrib il-Greċja. Malta kienet f'qagħda strateġika tajba ħafna f'nofs il-Baħar Mediterran. Minn hawn il-Kavallieri setgħu faċilment jikkmandaw it-triqat tal-kummerċ bejn il-Lvant u l-Punent. Jekk l-Ordni kellu jitlef lil Malta, kien ser ikun veru diffiċli li jsib bażi oħra f'qagħda tajba fil-Mediterran. It-Torok attakkaw lil Malta wkoll minħabba l-kwistjoni tar-reliġjon. Malta kienet qiegħda sservi bħala tarka ta' reliġjon nisranija kontra l-Mislem. Dan minħabba l-fatt li jekk l-għadu Mislem jirbaħ lil Malta, huwa jkun jista' jużah bħala bażi minn fejn ikun jista' jattakka l-Sqallija u lill-Ewropa t'isfel. Għalhekk kienet ħaġa ċara li t-Torok kienu se jippruvaw jirbħu lil Malta biex itejbu il-pożizzjoni tagħhom fil-Mediterran. L-assedju tat-Torok beda f'Mejju. It-Torok rebħu Santirmu fil-Ponta tal-Olja Xiberras. Huma attakkaw ukoll il-Kastell Sant'Angelo, lil Birgu, lil Forti San Michiel u lill-Isla, imma ma rebħuhomx. Fis-7 ta' Settembru waslet għajnuna lill-Kavallieri mingħand il-Viċi Re ta' Sqallija.